Matul is-sena li għaddiet l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex irreġistra numru rekord ta' interventi u operazzjonijiet fuq is-sena 2023. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva fi żjara li għamel f'dan l-isptar fejn ġie spjegat li matul l-2024 saru 5529 intervent, żieda ta' 14% fuq is-sena ta' qabel. Din iċ-ċifra tikkumpara tajjeb ma' żieda fin-numru ta' interventi u operazzjonijiet li saru fl-Isptar Mater Dei fl-istess żmien. Il-Ministru Ġo Etienne Abela sostna li grazzi għall-investiment fi riżors uman aktar infermiera, wiebel u radiografi għawċin qed jaħdmu f'Għawdex stess u n-numru ta' kirurgi speċjalisti żdied għal 15. Dan apparti l-investiment kontinwu fir-radjoloġija permezz ta' żieda fis-servizzi b'4 radjoloġisti speċjalisti u tamir ta' eċċellenza. Dan fil-waqt li fil-kura primarja u fil-qasam ta' screening qed tkompli ssir id-dijanjosi ta' diversi kundizzjonijiet fosthom il-kanċer tas-sider u tal-musrana l-kbira. Il-Ministru Ġo Etienne Abela ringrazzja lill-impjegati kollha tal-isptar għall-ħidma u d-dedikazzjoni tagħhom li jaqdu dmirhom sabiex il-pazjenti fil-bżonn jirċievu kura ta' kwalità.